Nilqakom għal din l-edizzjoni tal-verdet finali hekk kif 24 silu għadha kif tispiċċa 22 edizzjoni tat-Tazza tad-Dinja li saret ġewwa Qatar kif kulħadd jaf intrebħet mill-Arġentina u għal daqstant illejla miegħi fil-panel hemm Josef Camilleri li huwa partitarju tat-tim nazzjonali Arġentin kif ukoll Dilim Merċieqa li jmexxi is-sezzjoni tal-partitarji Malti magħruf aħjar bħala is-Southend Corps. Doverosament, Josef bħala t-tim nazzjonali favur tiegħu inawguralu għat-tielet suċċess tagħhom li fl-opinjoni tiegħi kien misħoq. Biss nibda billi nistaqsih l-ewwel mistoqsija. X'taħseb li kienet iċ-ċavetta ta' suċċess li waslet lill-Arġentina għat-tielet suċċess mondjali l-bieraħ? Is-serata tajba nsemmilkom kif ukoll insellem il-telespettaturi li qed jarawna. Ejwa, naħseb li s-suċċess kien Scaloni li da minn xejn sentej ilu ħadd infideh. Naħseb jiena parti kbira ta' suċċess li waslet lill-Arġentina. Parti kbira l-għajnuna wkoll li jiġi minn ħafna players, ex-players tal-Arġentina, fosthom Samuel u ħafna oħrajn, kif ukoll nemmen li kellu parti kbira sew Messi wkoll. Wara kien irtira nemmen li ntefu fuq mejda u għamlu ħafna homework. Jekk tara ħafna mill-players, Alvarez, McAllister, daw kollha tru l-iskalonetta dejjem ħadu Enzo Fernandez, ħadu posthom u dejjem kienu. Il-pedina importanti naħseb kellu bżonn Messi biex jagħmel dak is-switch biex bdew ġejjin is-suċċessi. Ma ninsewx li l-Arġentina kienu tilfu tliet finali ngħid tal-Koppa Amerika u oħra ta' Koppa Ċentenario. It-tajjeb mbagħad rebaħ fuq kollox għax nafu li rebħu l-Koppa Amerika. Kien ilhom mill-1993 ma jirbħuha u Tazza tad-Dinja l-bieraħ wara 36 sena. U l-finalissima wkoll biex inkompli nżid fuqhom. Ġifieri. Però l-finalissima mhux dejjem issir imma servi tajjeb għax bħala Alvarez, Enzo Fernandez daw labu ħafna ħin fiha, ġifieri hemmhekk Scaloni jien naħseb li servitu tajjeb biex ikompli għaddej. Ħannik żekk ftit, x'taħseb allura għax ngħid għalija dejjem rajt tim nazzjonali Arġentin bi plejers straordinarji, nazzar dan kważi l-aqwa li hawn fid-dinja. X'taħseb li kienet ir-raġuni li forsi fil-passat resqu tant viċin imma xorta fallu il-punt finali, it-tragward finali. L-individwalità nemmen jien. Li issa ġiet komposta minn tim wieħed maqgħud. Ma ninsewx kbir Maradona. ċerta edizzjonijiet minnhom mhux l-Arġentina, mhu bħala coach u bħala supporter. Ditt intilef ħafna enerġija naħseb għal xejn. Li da ma ninsewx. Alla jtewgħu tal-ġenna llum, imma da wieħed mill-kritiċi ta' Scaloni kien. Sewwa. Naħseb Bielsa biss li taħ naqra dik l-Ingliż baqa' miegħu il-ħin kollu, ġifieri. U saru ħafna bil-kelma taqbiliet comparisons bejn Maradona u Messi. Anzi traqalu eżempju Messi kien iktar jixbaħ lil Maradona fir-rep tat-Tazza tad-Dinja tal-1986 għax iktar kien miexi lejn il-maturità tiegħu. Jekk xejn naħseb fl-opinjoni tiegħi ma nafx taqbilx miegħi. Wara t-Tazza tad-Dinja Messi ħareġ li hu iktar bħala il-leader għax forsi ma tista' tikkritika fuq xejn il-Messi ma naħseb wara dil biċċa xogħol żgur illi dak il-pass għamlu. Jiena nħeġġeġ ukoll l-segwaċi kollha biex
Jekk iridu jistu jintervjenu bil-mod solitu tagħna billi jibgħatu l-messaġġi. Undur issa għal Dylan. Dylan, l-ħaġa nsellim lek ukoll. Black Mark, thank you tal-istadina. Bil-qalb kollha. U grazzi miġdit li rġajt aċċettajt li tingħaqad magħna. U nixtieq insaqsik mistoqsija dwar minn wara din it-tazza tad-dinja, jekk taħsibx li fl-opinjoni tiegħek il-futbol sar iktar ekwilibrat għal raġuni li rajna nqas timijiet kwotati tipo il-Marok li waslu sa raba post u anke timijiet oħra Asjatiċi li kellhom prestazzjonijiet pożittivi immens. U jekk iva li taħseb li ntlaħaq dan l-ekwilibrju, x'taħseb li hija ir-raġuni li qed iwassal għal dan kollu? Nitkellem onestament, nemmen li dil-World Cup uriet li m'hemmx timijiet kbar u timijiet żgħar. Kienet World Cup bilanċjata fej iċ-champions il-ġodda l-Arġentina fil-fatt bdew fuq siq ħażina telfa mas-Saudi Arabia li ħasdet il-kulħadd u jgħid sorpriża li ma stennejniex għaliex on paper l-Arġentina kienet superjuri. Però rajna kemm il-futbol illum kulħadd jaf jilagħbu. Kulħadd dara li mhux jikkopja t-tattika però juża s-sistema tiegħu favorih. Fil-każ tas-Saudi Arabja, insemmi Saudi Arabja xaw ħabib tagħna hekk mal-Arġentina għandek żuħ daqsxejn wara r-rebħa tal-bieraħ naqbdu naqa' miegħu wkoll. Saudi Arabja użaw it-tattika tagħhom li jiddefendu bil-kontrattakki għaliex għandhom il-wingers ta' quddiem jaġru fast ħafna li ħadmet favorihom. L-istess ħaġa l-Ġapan, il-Ġappun. Il-Ġappun urew kemm fiżikament huma aqwa minn timiet Ewropej. Dik li tagħmel design minuta u iżjed tila u nieżel il-pitch. Nemmen jien urid kemm fiżikament it-timiet Asjatiċi huma aħjar mit-timiet Ewropej. Hemm fatt ukoll li jista' jaffettwa. Titqis ukoll it-timiet Ewropej kienu għadhom ġejjin minn kalendarju busy ħafna tal-leagues, tal-Champions League u Nations League ukoll, ġifieri kellna 3 xhur ma kenniex ħaġa l-futbol nistgħu ndu fil-weekend matul il-ġimgħa u nerġgħu fil-weekend bil-futbol. L-aktar ħaġa però mbagħad ukoll jridu nqisu kemm timijiet bħal Marokk urew kemm utli għal pajjiżi li fit-tim inti m'għandekx Marokkini biss. U tafu għax ixħan jiġi. Jekk inħarsu lejn it-tim tal-Marokk, naraw li hemm players li ġabu ċ-ċittadinanza Marokkina by merit. Jiġifieri ġita jkollhom xi nanna għandu demmu Marokkin. Fil-fatt huwa twieled Franza eżempju jilgħab fil-Premier fil-League ta' Franza u għaliex ma ġiex majjat ma' Franza mal-Marokk. Hemm timiet Spanjoli li wkoll marru mal-Marokk. U nemmen li l-istess Franza wkoll għandhom fit-tim nazzjonali tagħhom li mhumiex Franċiżi. Fil-verità ġifieri di wkoll nemmen taffettwa. Għalhekk qed ngħidilkom ma nistgħux ngħidu illum il-ġurnata m'hemmx timijiet kbar u żgħar għaliex literalment il-World Cup uriet kemm hija level playing field, rajt kien hemm ġi xlobiet tlieta l iżjed rajna skorijiet kbar. Spanja u Costa Rica. Spanja u Costa Rica. M'għandek il-Brażil ukoll ġifieri. Imma l-World Cup uriet kemm il-futbol improvja f'kull pajjiż. U hemm kompetizzjoni diretta. U biex inkompli nżid fuq l-tejt, jekk minix dejjem sejjer żball jidhirli li l-Marokk għandhom 17 il-plejer mill-iskwadra ma kinux twildu propja l-Marokk kif qed tgħid inti. U li kont ħan nistaqsik jekk taħsibx li għax semmejt punt tajjeb fuq l-Asjatiċi, taħsibx li kontribwixxa għal fatt biex juru anke tittir fil-lob tagħhom il-fatt li hemm ammont kbir ta' players, eżempju mill-Ġappun hemm 15 il-plejer li jilagħbu bejn il-Bundesliga u t-tieni diviżjoni Ġermaniża magħrufa aħjar bħala Zweite Bundesliga jew anke saħansitra ġol Ingilterra. Aħna mu qed ngħidu xejn
xejn gidba il-leagues Ewropej huwa l-aktar leagues b'saħħithom Jien hekk għandi nifhem. kemm bħala kwalità, kemm bħala budget, kemm bħala kompetizzjonijiet. U għalhekk nemmen li daw il-plejers ikunu jiġu fl-Ewropa biex finalment jagħmlu għalma nazzjonal tal-pajjiż tagħhom. Jekk tinnota l-maġġoranza tal-plejers li jagħmlu għalma nazzjonal, aħna kollha ninsegwu l-futbol Ewropej, nafuhom. Nafu min huma. Ekku. Ġifi, aħna dawn huma l-idoli tagħna li nżommu mal-klabs li narawhom ġimgħa wara ġimgħa. Aħna kvejqat b'sajt eżempju ħansemmi l-każ tal-United eżempju jiena. Meta ġibna l-Jisung Park. Ma fejqat smajt bih jiena. Għamela mal-United u għamela mal-Korea. Ekku. Daw juri wkoll il-kwalità kemm jimprovja u bħala individwu li ġej minn pajjiż Asjatiku. Però l-effett li kollu mbagħad fit-tim ta' nazzjonali. Bħal Son li qed nitkellmu fuq il-Korea t'isfel ta' Tottenham. Eżatt. Jiġifieri. Mela, grazzi ħafna, ngħaddu miġdi għal Josef. Nixtieqek taqsam ftit ħsibiet miegħi issa fuq timiet nazzjonali bħal l-Ingilterra u l-Brażil li nqalgħu fil-kwarti, Spanja li nqalet fit-tieni round, il-Ġermanja u l-Belġju żgur li kien mistenni iktar minnhom u nqalgħu fi stadju daqshekk bikri. Kif tevalwa naqra dawn tista' tgħid ġganti fil-futbol mondjali daw il-5 timiet li qed jinsemmu? Qabel xejn allaċċa dak li bdejtu tgħidu inti Marko u Dylan. Dija xi ħaġa li anke Malta għaddejna minnha. Dakar plejers fil-passat bħal Sixsmith. U tiġri fl-isfera ġifieri tal-isports internazzjonali. Ma marrux irbot l-aħħar Olympics, il-Qatar rebħu medalja tad-deheb fil-high jump. Ma daw x'għamlu, daw għandhom skola, forsi għarrajt fil-futbol ma marrux daqshekk tajjeb, però għandhom skola li tella l-atleti għax huma nammettuha bħala flus jistgħu ġifieri jagħmlu li jagħmlu. U rajna li jagħmlu u aċċelleraw fuq stadiums ġifieri Ewropej. U anke bħal Brażil u hekk. Ġifieri daw maħlew xejn milli jagħmlu, mhux bħal edizzjoni ta' qabel kif ukoll isir ġieli fl-Olympics li jinħela ċertu affarijiet. Biss għall-mistoqsija tiegħek. Qed naraw li kulħadd qed jimprovja. Eżempju bħall-Ingliżi meritatament nemmen li setgħu avvanzaw iktar. Vera. Hemm il-kwestjoni li jerġgħu nqalgħu fil-quarter final imma dawn ma ninsewx kemm il ħadhom Southgate. Semi final fil-World Cup li għaddiet tar-Russja. Final tal-Ewropa u issa quarter final. Ġifieri nqalgħu ma minn tara final ġifieri logħba tajba Ma kienx ħaqhom fl-opinjoni tiegħi. Ġifieri dartej rajthom naqra xejn kien, però Franza nafu x'inhuma u minnhom jien tlesta l-logħba. U f'minuta u nofs ġiex minuti maksimum reġgħu dawruha. Għandek timiet oħra bħal Spanja li nemmen li għandhom futur. Dawk il-plejers kollha għadhom żgħar ma jifqux. Semmejna Ġapan, daw kollha timijiet li dejjem South Waqfek minut jekk jogħġbok Josef. Qed isaqsi l-editur li nirringrazzjaw Antonello Bera. Taħseb li Gareth Southgate għandu jkun jew jieqpa aktar il-coach ideali għax ħafna jippuntaw subajhom fuq diżappunt lejh. I mean diżappunt. Għax l-Ingliżi qatt ma jagħmluha sa suċċess finali. Nemmen li għandu jibqa' jkollu tim manager miegħu. Kif qed li allaċċajtlek l-ewwel tal-Arġentina. Ħafna ex-players daħlu fil-bankina, saħħu il-dressing room? Il-dressing room, eżatt, ma stajx niftakar. Fint, li daw huma kollha healthy things li iżommu tim li dejjem ħajmur tajjeb. Sewa. U l-ikbar rivali tagħkom il-Brażil.
Il-Brażil stennejt iktar minnu ngħid il-verità għandhom Richarlison kien reġa' tajjeb. Però bad kif jiġu għal ċertu lobiet, dejjem ikun għandek l-istakjatura. Ma ninsewx daw kellhom qabel il-pressure li għax jilagħbu fil-Brażil u għax jilagħbu fl-Ewropa. Issa kollha jilagħbu kważi fl-Ewropa u ħafna minnhom jilagħbu naħseb ftit issa jilagħbu ġol-Brażil. Qabel kienu jgħidu għax ħaneħduha bil-plejers li jaddattaw stil għalihom ma marrux il-bod bil-ġinga u bl-affarijiet kollha. Show daw kull logħba show. Anke ċ-ċelebrazzjoni tagħhom ġiex minuti u tlieta jisfnu. Però daw iridu jiġibu f'moħħhom li kif għedna l-ewwel timijiet oħra mhux ħajqogħdu jħarsu biss illum. Ħajkoppjaw jekk jistgħu jagħmlu aħjar minnek. Jiena fuq punt li qed inti interessanti huwa ta' Spanja. Jiena nemmen li Spanja din l-edizzjoni tat-Tazza tad-Dinja kienet il-pedament tagħhom għax għandhom ammont ta' żgħażagħ tassew interessanti li għadhom żgħar ħafna u litteralment qegħdin jibnu ċiklu. Għax xi ħaġa ta' min jinnota li ċ-Champions tad-Dinja tal-2006 l-Italja, Champions tad-Dinja tal-2010 Spanja u tal-2014 il-Ġermanja minn meta rebħu l-kompetizzjoni sallum il-ġurnata għadhom qatt ma rebħu logħba fin-knockout. Taljani darbtejn qalgħu fil-gruppi u darbtejn ma għaddewx. Il-Ġermanja u Spanja darbtejn qalgħu fil-gruppi u issa qalgħu fit-tieni round, xorta ma rebħuhiex u l-Ġermanja darbtejn qalgħu wkoll fil-gruppi. Ġifieri taħseb li dikun tmiem iċ-ċiklu jew kombinazzjoni di? Jifhimni jew ukoll jiddependi mill-coach ta' dak il-moment. Għax dak bħal kif qed ngħidu. Coach jagħmlek u jtik il-ħeġġa biex tagħti l-100% tiegħek u jaf kelma coach jitfek minn-sena lura ma marrux il-bot Ronaldo. Temmel li kellu jintafa fuq bankina u laqqas l-aħħar waħda tiegħu. Għandek plejers oħra li għalkemm kibru xorta għadhom jagħtu l-100%. Jien insemmi Modric. Plejer, kumplu kollox. Ronaldo ma tistax tarmih. Aħna Aguero da minn inġert ġie magħhom u baqa' hemmhekk jisu għed minn tal-management. Jifej daw jgħinu xulxin fil-verità. Issa żalli telajn kemm issib il-coach at the right time at the right place biex jiffit jaħma dak it-tim. Nerġa' nsemmi l-Arġentina. Alvarez, McAllister, Enzo Fernandez. Daw smajt bihom jien għax it-tim li nsommi jew il-Milan rriduhom. Għax kieku kont għadni ma rajthomx l-iskanoletta jien. 36 logħba mingħajr ma jitilfu u ftit kienu jidħlu daw. McAllister del-World Cup ikkoppja l-missieru għal 86 u rebaħ it-tazza. Missieru kien ma' Maradona u ma' Messi. Niftakru ftit żgħira jien. Jien kont nara Trump il-kull jum għax dak iż-żmien bl-stickers. Kont taf ma m'għandniex l-internet li għandna llum. Ġifieri. Mark, dwar l-mistoqsija tiegħek ta' Gareth Southgate. Jien l-opinjoni tiegħi ma naqbilx le l-għandu jipemmek. Da l-coach da għandu players vasta. Kull pożizzjoni jista' jkollok. Da bħal m'għandhom fil-Franċiżi, bħal m'għandhom l-Arġentin, da għandu wieħed mill-aqwa players fl-Ewropa mat-tim tiegħu. Kif jista' jkun 3 darbiet infila inti tiġi semi-final mal-Kroazja, tiġi final mat-Taljani, tiġi quarter final mal-Franċiżi. U l-iżbalji tiegħek ikunu substitutes. Kif tista' tħalli Rashford bankina meta huwa għaddej bħalissa mill-aqwa staġun tiegħu ġol Ingilterra mal-United? Naqbel miegħek. Kif tista' tħalli l-Grealish fuq il-bankina? Ġifieri daħħalhom tard. Għalija prova ċara li l-coach għaret kapaċi jagħti lill-players biex jisejħilhom mal-iskwadra, però ma jiġi no jiksaħ. U Rek semmejtek it-team manager. 3 darbiet wara li mhux kapaċi għall-pożizzjoni tiegħu. Dispeċini. Jiet nieħu peċi li ħajibqa' biex forsi f'Ġunju li ġej Malta nġibu xi punt miegħu. Għax nieħu peċi li ħajibqa'. Hekk joqgħod jiżbalji dawn l-affarijiet jiġi bit-tim iżjed baxx. Jalla. Il-full team. Jalla. Magħna beda Dylan. Magħna beda jispiċċa magħna mela.
Mela, Fuq. mistoqsija oħra li il-ħabib tagħna Brady Buġeja. L-ewwel ħaġa Josef bagħt iselli għalik. Selli għalih, ħabibti sew Brady. U barra minn hekk Dilin awguralek għax-xogħol siwi li kif kulħadd jaf li tagħmel inti fis-Southend Core. U nixtieq nieħu l-idea tagħkom it-tnejn ġifieri sebda Dilin u mbagħad ikompli Josef. Taħsbu li kieku kien hemm Mike Manjan, il-goalkeeper tal-Milan, fil-lasti Franċiżi u Benzema fl-attakk, li eventwalment kien majjat imma minħabba li tjeddu li kellu inġeri, mbagħad lura u mbagħad tinqala l-kwestjoni inqas kemm illum sinna nafu l-irtira. Flok ġiru il-logħba tal-bieraħ kienet tieħu xejn oħra nafu li Manjan huwa goaler li huwa magħruf kemm jilqa' penalties. U fl-obitek m'għandix għalfejn nżid jien Benzema huwa plejer deċiżiv ħafna. Tibdenti Dilin u mbagħad ikompli Josef kif tixtiequ. Jien apparti dawk il-ġiex players għandi erba' oħra f'moħħi. Sewa? Kif Boki saħ Paul Pogba. Dik kien nieqes minn il-World Cup minn ma' Franza. Naqbel miegħek. Għandek N'Golo Kante Kante. li kellet kollu staġun tajjeb ma' Chelsea. Kim Pembe. Għandek il-Mike Megan, u għajt naqblu, u għandek ukoll il-Kunku. Ġidaw Franza waslu finali nofs tim żarmat bl-inġeris u ma jfilħux. Plastik kol tarenti qabel final il-virus li affaċċjaw. Tal-lum ma nafux x'kienet u x'ma kienitx, hekk mhux COVID u skappawa jew le. Ġifieri jien personali nemmen li kieku xejn disrispett ġifieri lejk Josef u lejn l-Arġentina ġifieri, però li kieku l-Franza kellhom daw il-plejers fuqhom, daw kellhom imorru għat-tieni World Cup infila. Naqbel miegħek. Saħtu il-bieraħ rajna Mbappe show. Insomma, mhux il-bieraħ World Cup sieħa Mbappe show, rajna. Il-fajt il-bieraħ suppost kellha tkun Messi kontra Mbappe. Naqbel. Vera Messi ħal World Cup, però Mbappe wera kemm ta' 23 sena dan il-plejer kemm ma jdun gaw siet minnu 11 il-goal ġiex World Cups. Mhux ċajta, 11 il-goal ġiex World Cups għandu 23 da. Golden Boot ta' 23. Mhux ċajta Mbappe u t-til ta' Franza. U nemmen li Franza, il-coach li Franza għandhom għamuk. Għax wera kemmu kapaċi li b'tim depleted wasal il-riżultati xorta. Finalment ma ġiex it-tazza, vera. Dik importanti dil-kompetizzjoni, però kien limitat. Għalhekk imbagħad niġi għal kontra dak li fuq Southgate. Southgate ma kienx limitat. Unżid punt żejr jien bħala Juventin, deġam sneqpa nammeraħ li f'dak il-kaos li kena lura 16 sen ilu fl-istorja tal-Kalċopoli daħal bruħu f'ġismu bil-penalitajiet kollha li kien hemm tellana hands down. Mbagħad sfortunatament kien irriżenja minħabba tilwima mat-team manager ta' dak iż-żmien Alessio Secco u fuq Pogba naqbel miegħek ukoll. Naħseb nazzarda ngħid li kważi l-Juventus żbaljaw li ġabuh lura x'għadu qas ġera ċentimetru, ma insomma. Aħna dil tajjeb għamilna neħħejnieh. U Josef inti minna tiegħek x'taħseb? Jiena s-serjaj daqqa waħda, Mark, kif semmejt il-Juventus. Għala? Għax ma tlita bit-tnej il-ballun, peress li daħal metru, tara nerġgħu mmorru xi 10 snin lura. U terġa' tiġi bħal ta' montari, imma mill-var illum Mhux hekk. għadna tfavorin. Tinsiex dik il-logħba li kien hemm montari wkoll kien hemm xi ħaġa. Wara. Ħalli nkomplu Ta' nżidu matri. dan. Ta' matri. Eżatt. Ħalli nkomplu għedna kollox, ġifieri. U qabel immorru għal waqfa li jmiss, nixtieq nieħu ftit kummenti tagħkom. Kienx hemm fl-opinjoni tagħkom xi plejer partikolari jew iktar minn wieħed sorpriża u taqblux mal-premjazzjonijiet tal-bieraħ tal-aqwa goalkeeper li kien tal-Arġentina, aktar plejer prominenti, Fernandez, u l-aqwa plejer tat-turnament. Nieħu dibdenti darba Josef. Mela, kif bdejna ngħidu l-ewwel, trid tara li daw id-Deschamps dejjem jazzekka t-tibdiliet. Ħowda kontrih għid li trid, jiena nżomm mal-Milan ġifieri il-ġiru qabad da ma ddejjaq xejn u l-Dembele jaqlaħħom fil-41 minuta, daħħal il-Turam għamel logħba eċċellenti. U jekk tara l-plejers li għandhom daw bil-ħażin u bin-nieqes li kellhom li semmejnihom ġa,
players bħal Fofana, Kamavinga, Koman, Konate, disassi. Ġifieri ara x'talentem tiela. Rigward il-preżentazzjoni mhux ħanqod indur mal-lewża mhux bitni xejn. Jiena tafu kif jien kulturalment ma niddejjaq xejn, ġifieri. Però dan immaġina issir ġol Italja, joħroġ il-Papa jilbislek il-kallotra. Mhux kulturalment, Ruma hija il-Vatikan eżempju, sa mhux qed inkun la pajjiż f'xejn. Jekk di vera kienet tradizzjoni tal-Qatar u l-emiet tal-Qatar u l-familja rjali, però b'rispett kollu, dak il-ħin inti qed tippreżenta nazzjon, mhux qed nippreżenta la lil dak u la l-ieħor, l-ebda reliġjon, l-ebda kultura minn tippreżenta dak qed tippreżenta il-pajjiż bil-pajjiż li rebaħ. Ma għadni s'issa ma nistax nifhimha di x'kienet oħra pastazata kbira li għamlet Dibu Martinez, ma nafx irid jgħid biha da kull darba jrid jisfen ċertu żifna. Ta' jrid jiġi f'moħħu kemm. Ejja, żejda hu. Inti qed tara dak il-ħin. Da atleti ta' fil-verità min jaf kemm hemm tfal li daw 20-40 sena oħra x'ivvinta dak il-ħin. Tifhem ukoll naħseb ukoll Josef tkellem huwa fl-intervista u qal li kienet indirizza għal partitari Franċiżi li mbujawlu ġimgħa. Allora ma jilabx futbol da joħroġ bil-headphones bħali. Però nemmen naħseb min jagħmellek dejjem xi ħaġa. Huwa żball mill-partitari Franċiżi għax da inti ħareġ lift tkun maħruq vera, però żball ma jitbattix bi żball ieħor. Kulħadd uman. U forsi l-oporija ta' dak il-ħin. Jiena ħadd il-Golden Glove, mor tajjeb. Jiena għamilt il-ħolma li kellek minn snin ilu dak kienet jara l-logħba magħhom. Lil-biraħ Marjan wara l-logħba, ġifieri inti omli, għax ngħidu kollox da omli. Tatlaq mis-Second Division, mar mal-Aston Villa, rebaħ l-FA Cup mal-Arsenal ftit qabel, ġifieri mhux għax dak il-ħin ħassek, imma wara kollox hemm il-konsegwenzi. Titqgħod attentu, naħseb da bħal Messi l-istess ottava, naħseb li dak il-ħin x'intafelu ovvju mhux ħajalmilu mal-art, ma nemmen li kien Maradona naħseb nofs il-ground kienet tispiċċa l-kappa. Ġifieri jien biex inżid spunti fuqhom u mhux l-intenzjoni tiegħi ġifieri ta' dal-programm. Naħseb mill-edizzjonijiet ta' Tazza tad-Dinja li ninsegwi u niftakar sew mill-1994, din kienet l-iktar edizzjoni ta' Tazza tad-Dinja li għal raġuni jew oħra dejjem kien hemm kontroversja. Jista' jkun minħabba kultura, jista' jkun. Ma l-boa ta' naħseb jiena x'inha naħseb li kienet waħda mill-aħjar. Però hekk naħseb u fuq il-goalkeeper Arġentin Martinez nemmen li għalkemm fl-opinjoni tiegħi għamel ħażin għax kif qed tgħid sewwa sew inti. It-tfal li tilin għandu jkun xempju għalihom għas-sens li da raġel qatt ma qata' qalbu għax ara kemm il-darba kienu l-lon ma' timijiet u finalment għamel dak li laqas ċertu plejers bar ma jirnexxilhom jagħmlu fil-ħolma tagħhom bħalma huwa Ronaldo li rbaħ it-tazza tad-dinja. Fil-verità da t-tielet jew raba' gowler kien għax kellek Caballero, Armani, Rolli u Mbagħad Armani u bedaw mill-ewwel. U b'sorpriża kbira u inti bħal segwi l-futbol Taljan, ma żilx il-Juan Pablo Musso tal-Atalanta. Għax għalija dak gowler ieħor tajjeb. Gowler ieħor tajjeb ħafna. Mela, intemmu l-ewwel parti tal-programm hawnhekk. Naddu għal waqfa qasira ta' reklami u nkunu magħkom fit-tieni parti.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Mela, ninsabu fit-tieni parti tal-programm il-verdet finali, qegħdin niddiskutu il-finali tat-Tazza tad-Dinja li spiċċat il-bieraħ u nixtieq mill-ewwel indur ftit fuq Dilin. Li jiena preparajt kemm mistoqsija nsertajt minnaħa tiegħi jiena u anke l-editur jixtieq jistaqsi mistoqsija li xi ftit jowis ħadd irrelata kif inhu mistenni mat-tim nazzjonali Malti li qegħdin nitkellmu miegħek u fil-fatt nixtieq niġbed l-attenzjoni illi ma nafx kemm jafu nies għax ngħidlek il-verità l-ewwel qed baqgħet ftit mistaġeb il-bieraħ li t-tim nazzjonali Malti fil-passat kiseb 4 rebħiet kontra t-Tunezija li ma' tim veru tgħidu li Franza labu bit-tieni tim kontrihom imma rebħu l-omloba tal-grupp. Barra minn hekk Malta kienet anke rebħet bl-iskor ta' 2-0 kontra l-ospiti li huma l-Qatar xi ftit ta' snin ilu. Issa, fl-opinjoni tiegħek, x'taħseb li jonqsu it-tim Malti biex jibda jilħaq ftit mill-livell leħqu eżempju timijiet bħal Marok, is-Sawdi, it-Tunezija, l-istess Qatar li finalment ħadd mod jgħid li dawn huma champions kurrenti Asjatiċi. Ta' min jgħid li t-tim nazzjonali Malti jagħmel progress ma sax ngħidu li mhuwiex mid-darba u elf imma xorta naħseb li għandna ftit il-bogħod minn dawn it-tip ta' timijiet. Onestament, ħan jidilek state and play mill-ewwel. Jekk vera jridu nagħmlu progress, jridu ninqalgħu minn din l-UEFA u marru mal-Afkon. Għalli xrik kieku Malta, konna iżjed kilometri l-isfel u konna niffurmaw parti mill-Associazzjoni tal-Afrika, kieku bħala tim Malti għandna timijiet inqas diffiċli dak li naffaċċjaw fl-Ewropa aħna. Dik hija verità. Però id-destin ġabna fil-UEFA fejn ġab l-aqwa timijiet maġġoranza l-aqwa timijiet l-aqwa players li hawn fid-dinja. Però x'jista' jsir biex navvanzaw. Nemmen li għandna mmorru fuq l-istess passi tal-Marokk fejn nagħmlu riċerki, nagħmlu studju u bħal players bħal Teddy Teuma li ma konniex nafu bihom, bħal Jody Jones, bħal Sem u anka x'ismu tal-Under 19 ukoll ngħidlek Rasi Altumi bħal dawk. Ninkludihom min-nazzjonal. Tgħidli sew għal dawk it-tfal li llum din l-Under 8, l-Under 7 bit-target tagħhom jixtiequ jilagħbu għan-nazzjonal
huwa possibbli, però aħna finalment jidhom asma' fin-nazzjonali jiġu l-aqwa players. Da kulħadd ma jiex nistema' vag jew blant ta' ġifieri, però il-futbol sabiħ kemm biex tikkompeti kemm bħala hobby. Issa jekk jridu navvanzaw di tal-hobby jridu nneħħuhom isuh bħala karriera full time. Noħorġu mill-comfort zone, il-parents l-ewwel nies li jridu joħorġu mill-comfort zone, jridu jħallu t-tfal jieħdu l-opportunità jmorru barra u hekk hemm bżonn nagħmlu sena sentejn tlieta, anke iżjed. Illum hawn scholarships li inti jinvolvilek kemm il-futbol kemm l-edukazzjoni. Jien għandi sekonda kuġin tiegħi. Marru jgħixu l-Ingilterra 7 snin ilu. Matthew għandu 10 u Nathan għandu 8, iffirmaw professional contract ma' Southend United. Nawguralhom. Grazzi. Daw fil-kuntratt teda li jekk il-marki jinżlu, il-kuntratt jaqa'. Daw huwa tip ta' eżempju li aħna rridu fl-opinjoni tiegħi nimplementaw fin-nerġis tagħna. Ġaw nurseries. Dirin, il-marki tal-iskola tnejdu. Tal-iskola. Ġifiet il-professional contract marbut ukoll mal-iskola. Tajba. Ek, għaw eżempju nursery, ħansemmi nursery tal-Fgura għaliex nemmen li hija eżempju ta' kif nurseries oħra għandhom jimxu. Nursery tal-Fgura, eżempju għaw Malta, daħlet il-kunċett li inti tmur għat-training. Tista' tmur sa qabel, issib il-coaches jgħinuk fil-homework tiegħek. Da mhux kulħadd kollu s-suġġett nifmu f'kollox, da anke jiena kont imbagħad fil-pure mezz jiena min-naħa tiegħi. Daw allura jmorru sa qabel it-training jgħinuhom fil-homework, allura one qed toħloq sens ta' komunità u tu qed toħloq sens li inti tissapporti lit-tifel, it-tifel jagħmel it-training tiegħu rashom mistrieħ, m'għandux problemi ta' homework, vera, tfal għadhom, però jinkwetaw ukoll. U din il-forma ta' edukazzjoni u sport, il-Fgura eżempju tidaħluha. Mhux l-istess livell bħal meta ngħidlek jiena bħal daw tas-Southend, però nemmen li għaliex li għandna mmorru għal dik il-ħaġa. Issa bħala nazzjonal, dil-ġimgħa ħabbru coach ġdid. Coach ġdid li kien hawn ħafna kummenti fuq social media. Jien personali nitkellem onestament bla riservi, ma kontx naf minnu dal-coaching u tħall daqsxejn bħamel kulħadd fuq il-Google, tilt ismu kun jomu u aktar as-CV tiegħu dam. Kien aktar serja u serja bħala timijiet. U l ħaġa tgħid daw x'ġabu għaw. U aktar l-istejjer mbagħad ma' min kien inti, tifhem li da minn martirju mit-timijiet kollha għala. Għax kellu 4 timijiet kellhom isalvahom bil-fors u salvaw u għalli salvaw keċċew. Kellu l-Kiev jridu jieħdu promotion għas-Serja A. X'ġara, ma ħax il-promotion mill-ewwel spiċċa fil-playoff, għax fil-playoff keċċew ukoll. Ġifieri dat għamel xi ħaġa tajba, mhux m'għamilx. U kien jilgħab magħhom jidilli dak fis-serja. U anke Davide Mandelli, Mandelli niftakru żgur li ilhom niftakru ukoll. Ġifieri ma nistax niġġudikah fuq is-CV tiegħu issa, għax is-CV qed turi timijiet ta' mhux ta' livell. Però xogħol kien jagħmel għalija li t-tim kienu ħajjaqgħu s-salvaħ. Jew kont ħatitla l-promozzjoni ta' sejret tagħmel xi ħaġa tajjeb u titqis ukoll 3 minnhom kienu ħajfallu u 2 oħra minnhom kellhom budget baxx. Da miskin ħanejdu għax jidħol għal ma jibsa. Fej għandu grupp diffiċli bħal da bl-Ingliż, Italjani, l-Ukrajina u l-Maċedonja li l-erba' huma mażwimel fil-futbol. Da jiddu ntuħ ċans. Mhux ħaġa li Dirin li tgħid inti xi ħaġa li oġbitni minnaħa tal-MFA li sa fejn fien korreġini jekk jien żbaljat, ħadħalli l-istess staff tekniku li kellu Davis Manġa. Ġifieri nitkellem fuq Davide fakkani Pezzotti dak x'ismu. Sorry? Davide Mazzotti. Mazzotti li anke kien ma' Chelsea dak, ġifieri li l-hom ħajnuhom għax huma diġà jafu so it-tim nazzjonali. Li żammejt dak li bnejt. Eżatt. Inbidel it-tmunir. Fair enough, it-tmun inbidel. Però żammejt il-pedament. Ekku. La żammejt il-pedament ħadd kompli. Issa da il-coach ġdid jista' jirranġa
fejn tajjeb iżommu, fejn m'hemmx tajjeb jipprova jbidlu għall-aħjar. Ekku. Però ma nistgħux niġġudikawh fuq l-ewwel ġiex logħbiet li ġejjin. Daqas kellu friendly waħda. Ma tgħidx kellu daw ġiex friendly ma' Greċja ma' l-Irlanda u niġġudikaw. Ma nistgħux. Ġejn ġiex logħbiet kompetittivi fil-group of death tal-kwalifikazzjoni tal-Ewropa, ġieli li żgur li qed ngħidu, u l-Maċedonja, l-ewwel logħba Maċedonja away. Nżommu f'moħħna minn qala l-Italjani mill-World Cup. Ekku. Nemmen, jien personali nemmen, mill-Ingliż u Taljani xi ħadd mhux ħaddi għall-Euro. Playoff forsi għall-playoff. Kont se ngħidlek isma' l-Euro ħajkun b'24 tim, ġifieri jien jidhi li il-rebbieħ jgħaddi żgur. U min ix-xert jekk it-tieni wieħed jilgħab playoffs jew sanzi tranka t-tielet tim. L-aħjar li hemm imbagħad. Però mhux ħajkun grupp faċli. Mhux faċli xejn. Però aħseb wara l-Ingliż u Taljani wkoll ta' ġifieri. Naraw, nistennew naraw intu ċans. Mela, ħandu naqra fuq Wayne. Forsi Wayne iżgħar minni u ma jiftakarix. Mela, fl-edizzjoni tat-Tazza tad-Dinja tal-1990, li edizzjoni saret fl-Italja u dik ta' wara li saret fl-Amerika tal-94, Franza ma kienux għaddew għal dawn iż-żewġ edizzjonijiet. Issa, mill-1998 sal-lum saru 7 World Cups. Li 4 minnhom Franza kompetit fil-finali, 2 minnhom rebħuhom u 2 tilfuhom bloti tal-penalti saqqas tista' tgħid tilfuhom fid-90 minuta. X'taħseb li kien is-suċċess tagħhom? U inti li bħali segwi ħafna il-futbol Taljan. X'taħseb li t-tim nazzjonali Taljan wara daw iż-żewġ esperjenzi qarsa li kellu li m'għaddewx għat-Tazza tad-Dinja ta' Russja u tal-Qatar għandu jitaljem minnhom daw? Mela, ħankun konċis mhux ħafna tu. Mela, l-inklużjoni kif għedna qabel bil-Kamerun, Alġerija, daw l-istess. Għadu kemm ferħu timijiet, players minn timijiet oħra, u bnew, dejjem jibnu. Franza wieħed mill-iktar naħseb kampjonati li joġobni tgħid li għala. Għandek Paris Saint-Germain nafu, kellek il-Marsil fil-passat Gloria. Ex-Champions Ewropew l-uniku tim Franċiż sal-lum il-ġurnata 1993. Thank you, taħat kompli tiftaħ l-ferita. Bolit. Miet miskin dak. Miet. Is-sena l-oħra ta' qabel. Għazin. Kienu semmew xi accident. Għazin. Imma li qed ngħidlek jien daw ma għadux sfortunatament kif qegħdin aħna mhux ħanejtek 100 sena lura ta' xorta fil-verità naħseb qegħdin 100 sena lura għax l-Ingliżi ħallewna ta' posta lura. Bini ta' grounds, infrastruttura. U aħna dejjem ħadna l-istajna minn ta' warahom. Hemm żmien sa' 79. Għastajt tidħol ċertu postijiet, ġo Malta tagħna stess. Għajna ma tallimniex, għax il-ground, għal-kemm inbena l-ground u għandna ground, ġifieri. Alright, 18,000 kemm jidher li. Xaġek jisa? Għallum madux dak il-ground li jtik il-pjaċir li titla l-ground bil-familja, whatever. Għandu bżon revamping, il-kelma bl-Ingliż. Taf kemm tela waqgħu u ġew riġenerati grounds. U aħna għadna nsibu l-iskuża għax il-futbol Malta qed imur lura. Nies bħal dilin jafa l-mistoqsija x'inhi, jafa t-tweġiba x'inhi għax kuljum hemmhekk. Hemm bżonn iktar marketing ukoll. Hemm bżonn bomba, mhux marketing, bomba. Tqajjem kollox mill-bidu. Mela. Naqbel miegħek. Jien ħaġa li tkellimna u ħassirazzjoni dis-sena. Inti l-ground mhux ġaġ ġej l-logħba, tkun il-ħarġa tal-familja. Da inti mhux fis-satej il-logħba, mort fis-sija u nofs rajt il-logħba u tlaqt. Kienu affarijiet qabel, pre-match parties, gatherings, tiltaqa', competitions. Restaurant. Playing area sa tfal. Hemm ħafna x'istgħu għadna ħafna lura ħdej
bdej kampjonati oħrajn. Ħafna. Però Titfar jaraw il-mużew u għamilt nkunu onesti wkoll. il-total ground. Nkunu Kollox onesti jgħadem. wkoll. Jekk il-klabs ħajinvestu, x'garanzija hemm ta' introjtu biex dak investew ħajreġi lura. Għala, għaċċa l-futbol Malti bħalissa kif inhu ma tantx. Hekk mhux xi decider jew logħba kbira u bħalissa l-Ħamrun għax ġew għaddejjin da sentej fl-aqwa żmien tagħhom minn żmien ilu. Għax marru tajjeb fl-Ewropa wkoll, lejn ammettu. L-istess nazzjonali. L-istess nazzjonali, mhux qed ngħidu għax il-lig mod u nazzjonali wkoll. Xiġifieri għandek logħba tan-nazzjonal u biex nimlew is-sajt fejn nkunu aħna mill-Millennium Diem. Għas nipretendija minn pajjiż ta' klita 350-400,000 jew kemm żidna issa. 500,000 qegħdin. 5,000,000. Hemm Nofs ħareġ miljun tlajna. 5,000 easy hekk jiġraw il-logħba nazzjonali. U dak hu l-punt imbagħad fejdu immorru fuq l-infrastruttura tal-ground. Il-ground jrid jinbidel. Jrid jiġkien anke għat-tendenza 12,000, 8,000 bħal tal-Faroe Islands. M'hemm bżonn iżjed. Dak hu l-aċċ li hawn għall-futbol hawn Malta. Dak hu il-persuna li ħajkun dedikat li jitla' 8,000 10,000 għandek mhux iżjed. Timiet fil-ligs lokali, forsi it-tim il-kbir kollu 1,500, dejjem hemm 1,000, dejjem hemm. U tiġi l-aħħar logħba, qaret nimlew fil-ground, mhux ovvju nimlew, x'l-aħħar logħba. Ma inti il-marketing tiegħek qed ikun fuq dawk l-1,500 dawk l-2,000 li dejjem ikunu hemm. L-introjtu tal-klabb tiġi tul is-season kollu. U mhux l-aħħar logħba biss. Inkella kif jistgħu jibbaġġettjaw u jaffordjaw il-pagi għax issa l-lig Malti qed jolgħu il-pagi wkoll. Qed jola l-livell tal-futbol Malti b'daw il-pagi ma nafx. Ma nafx. Ma ħsibx. Ma sax nikkummenta ħabba pożizzjoni tiegħi jiena il għaliex jien finalment jien nazzjonal, però jien nissimpatizza ma' ħalta għajxin, qegħdin fit-Challenge League. Tmur il-ground fit-Challenge League illum hemm logħba fid-9 ta' bil-lejl, it-tnejn. Tmur forsi hemm 80 ruħ, 90 ruħ. Challenge League. Qed nipprova nkun ħanin. Ħafna tkun ħanin. Problema. Tajjebek, mitruħ Jiena bħalek Dirin, jiena ġej minn komitat li laqqas ground manna aħna, it-tim niżommijaw il-laqqas ground manna. Il-pionier tal-futbol Malti. Ma dak mikri fil-verità mhux tagħna. Għalik mhux spiża oħra l-klabb. Projtu ta' minn fejn ġej, mhux mill-sponsors biss. Kien ħanini, forsi jkun hemm xi 4 ġinien bħali, nagħmlu il-membership untuhom donation fis-sena. Tejna nursery rġajna prattikata oħra għax illum it-tfal infirxu u bormla tikber fl-età. L-istess, meta kont fil-kumitat. Marsa taj qabel. Xorta il-question marks. Impersonali, ta' nemmen li għaw istimijiet ta' Jiena nemmen ukoll. Ma jistax ikun il-biċċa gżira li aħna għandna 53 klab ta' Mela. Jien kollezzjona l-gerijiet. Fil-verità ħafna minnhom ma dnaqax bartom jew tawhom li nirringrazzjahom minn hawn, imma għaddin lura ħafna. Jekk forsi hawn Malta minn 52 minn li jgħidil jew 53. Jekk għandi 20 ta' teams għandi ħafna. Mark, dati Amerikana li naqtaw ilu di minn fuq Le, ma jina kollezzjoni għalija, tax. Nixtieq Apparti li n-kollezzjoni ta' timiet barranin, jina onorat li nishtiq li kolli ta' Malta u ta' timiet Maltin, u xek. ċaċan sabiħa. L-argument huwa tassew interessanti għax jiena bħalkom insegwi l-futbol Malti ġifieri imma nara tista' tgħid kull logħba tal-ħibs ġifieri nagħtina anke tetwila l-Amateur League nara x'qegħdin jagħmlu tim tara għal-twelidi ħażabbar ġifieri. Ġifieri li qed tgħidu intom huwa kollu minnu u dak nistgħu nagħmlu programm ieħor. Imma għandek il-mistoqsija li taqsejt. Franza ma kienu xaddew għal ġiex World Cups, anke jista' jitkellem ġifieri Dylan ukoll appartenti Josef. X'taħseb li eżempju tim nazzjonali bħal Italja għandu jiemet għax għandna noqogħdu ngħidu għal Malta għax hawn il-livell huwa għoliju. Għax meta tqabbel
anke eżempju l-Italja. Il-livell minn meta niftakar jien fid-disajnijiet u l-bidu tal-2000 mar il-baħar illum ta' ġifieri x'taħsbu fuq dal-kumment. Ħalli mbagħad finalment ġew mistoqsija finali. Ejdu l-Italjani kemm hemm plejs Taljani jilagħbu barra mill-Italja. U ħadi argumenti fuqha. Toddhom fuq subajk. Kif tista' tgħidli it-Taljani huma champions tal-Ewropa? Orejt, għandkom raġun. Però kemm hemm players esposti għal leagues differenti fl-Ewropa biex jollu l-livell tal-futbol Taljan. Jekk inti għandek il-maġġoranza tat-tim nazzjonali Taljani jeġġu l-Italja, kif tista' timprovja? Dak li qed jiġri. Nemmen jiena mill-Italja. Tim, anzi pajjiż b'istorja kbira fil-futbol, ma nħobbx ngħidha ġifieri di ma qed inkolli nkun trasparenti, però hemm bżonn li l-Italjani, il-plejers Taljani jmorru wkoll barra mill-pajjiż. Sfortunatament l-Italjani ma ddewx. World Cup Taljani mhux sabiħa. Mela. Ngħidu kollox. Taljani ġew f'estremità ħin minnhom. Ġejja il-playoff il-Maċedonja. Maċedonja. Ġew kostretti tajtelu l-Ballotelli. Possibbli m'hemmx tfal tilaj. Joħonquhom bil-baranin li hemm. Mela. Tal-Leeds, ingnoto. Nemmen li ħajkun ta' spinta. Nemmen li ħajkun ta' spinta Taljani. Ġifieri minn hemm tibda ta' tibqa' it-tella ma jkunx Messi jew xi plejer li taf li ħajamillek it-tibdil ta' nukli. Edizzjoni wara edizzjoni, m'intix tikkwalifika. Ġiet il-Euro, ġiet kif ġiet, għax jien nemmen li anke hemmhekk l-Ingliżi kellhom il-materjal biżżejjed mhux biex jagħmluha biex jalqu Taljani. Bis-saħħa ta' Southgate. Qabdu jiddefendu, wara xi minuti l-ob l-iskur jgħid il-weħeb xejn. Mela. Għalfejn ta' klarifika għall-Euro 2024 ħassir il-Ġermanja konfermajt li l-ewwel ġiex timijiet ħajgħaddu awtomatikament għax deli stambati jgħaddi xi tim mit-tielet post. Issa, hemm kumment minn Nikolaj Palmieri li jirrigwardja Gareth Southgate għal m'għandux ikun għandu elementi tajbin isma' xi dawn fl-aħħar 4 snin wasal semifinali kif qedtu qabel intom fir-Russja final tal-Euro u quarter final. Għaw x'għad naħseb qed jaqbad miegħek Josef. Ma kulħadd iżomm bla prinċipju, naħseb sem attart, naħseb xi qed jiċċajtaw xi ftit miegħek u nixtieq ngħaddi għall-aħħar mistoqsija tal-lejla. It-tazza tad-dinja li jmiss tal-2026 ħassir fi 3 pajjiżi l-Amerika, il-Kanada u l-Messiku. U se tkun komposta minn 48 tim li jkunu maqsuma f'16 grupp ta' 3 timijiet u jidħol mbagħad ir-round tal-aħħar 32. Ma taħsbux li huwa ħafna? Ħafna. Raħi minnhom bdejna ngħidu għax il-parteċipanti il-Qatar araw 7 l-ewwel logħba. Jew l-Iran kienu. L-Iran ġew 6-2. Tilfu 2 insomma m'għamlu xejn mal-Ekwador. Il-problema hi li daw jekk ħajerġgħu l-istess. Per snin kemm sentej qualifiers u xejn. Ekku, xi sentej. X'ħaj jinbidel dat-timijiet. Il-Kanada rajna għandhom potenzjal tajjeb, l-Amerika wkoll. Però jekk ħadd daħħal timijiet oħra li daw. Ma marrux ħafna l-bot ta' pot for. Ħajtu ta' pot for daw. Ħajħdu l-esperjenza li ħadu sem f'World Cup, f'Euro f'World Cup. Imma jiena biex ngħidilkom kollox. Fl-opinjoni dejjem tiegħi, l-aħjar edizzjoni tat-tazza tad-dinja jew 32 li xorta narhom ħafna nkella idealment 24. Idealment. Għax hemmhekk ikollok dik li huma l-krem della krem. Dejjem x'taħseb l-opinjoni tiegħi jiena.
Qabel nasal konklużjoni, Dilin, ħandur ftit fuqek, għandek xi kummenti li tixtieq tgħaddi lis-segwaċi tagħna rigward is-South End Core? Għanet tenkitu l-opportunità tal-program biex tidu ġalbu South End Core, ma tantx ikollna minnhom daw. Minn qalbna, Jismu. tsib il-bib miftuħ minn għandna. U proset tax-xogħol li tagħmlu Dilin. Thank you, ħabi. Nippruvaw, aram, wiċċi minn qudiem nista' ngħid bil-provi ġejn Malta dal-biċċa pajjiż żgħir li aħna. Ġejna klassifikati l-aqwa partitarji fl-Ewropa. Inti l-aqwa partitarju mhux fil-kwantità. Ġejna klassifikati fuq il-behavior kemm lokali u kemm away meta mmorru, Proset? u kif ukoll fuq il-passjoni li ntwerew. Da biex tiġi logħba ta' Malta ta' nofs ground white u jkun armat saruħ snien u bil-koreografiji Ekku. jiswu il-flus da u naqas ġew innutati. Min-naħa tagħna u li fi żmien li ġej daqt jonħorġu il-biljetti ta' Malta kontra Taljani. Sewa? Li nitolbu aħna min-naħa tagħna u biex dawk li għandhom it-tfal u jixtiequ jesperjenzaw il-Briju Malti jiġu n-naħa tagħna ġol is-South Stand. Aħna fil-fatt xtaqna wkoll in-nurseries ikunu magħna biex it-tfal jkunu jafu l-esperjenza ta' support Malti. Dawk hekk hemm xi individwi jixtiequ jiġu offru l-għajnuna tagħhom fiżikament, aħna hemm il-Facebook page tagħna u l-bib tagħna huwa miftuħ. U dawk li jixtiequ jingħaqdu bħala membri jikkuntattjawna wkoll permezz tal-membership tagħkom, membership fee, tgħinuna wkoll biex inkunu nistgħu nagħmlu l-armar, il-koreografiji u nerġgħu nippruvaw nżommu t-titlu din is-sena. Għandna opportunità kbira kontra dawn il-ġixtimijiet kbar li nuru l-kwalità tas-support li nagħmlu aħna ta' pajjiżna fuq il-medja nazzjonali Ingliża, Taljana, ġifieri hemm exposure kbira. U jalla m'għandix dubju li l-ground ħajkun mimlel ġiex logħbiet, però nitlob ukoll li jkun iżjed mimli wkoll fil-ġiex logħbiet l-oħra mal-Maċedonja mal-Ukrajina. Għaliex il-futbol ma jaqafx mal-Ingliżi u mat-Taljani, però jitkomplu mal-ġiex logħbiet l-oħra. Naqbel miegħek 100% u mhux ġdiet intenni proset għax-xogħol li tagħmlux li nitla kull logħba tan-nazzjonali ma nipprova immur mod frekwenti, eżempju anka mal-Irlanda minkejja li kienet friendly u kienet il-ħadd fil-għaxija wara l-ewwel logħba tat-tazza tad-dinja. L-attendenza sfortunatament kienet ta' 2000 ruħ 1000 minnhom Irlandiżi, jisna qed nilagħbu barra minn dan imma stajt anka ninnota kemm minnaħa tagħkom għamiltu lan u jalla iżommu dat-titlu. Jiena qabel intemm il-programm nixtieq nfakkarkom li l-editur Antonello se jkompli jaġġornakom f'dawn il-jiem ta' festi li ġejjin bl-aħħar aħbarijiet mid-dinja tad-darts filwaqt li il-programm Mix Zone se jirritorna fl-4 ta' Jannar fil-Bambinieri tas-sena d-dieħla bil-logħba bil-kummenti tal-logħba Salernitana kontra Milan u l-parti tissimha Inter kontra Napoli li ħajkolla żgur xi ftit jew sej fuq il-kampjonat fejn sejjer dis-sena. Min-naħa tiegħi se tisimgħu il-vuċi fil-5 ta' Jannar bil-kummenti ta' Cremonese kontra Juventus. Fil-waqt li nagħtikom il-militieni lilkom u l-familji tagħkom u jalla jkollna sena ġdida mimlija risq saħħa dik l-iktar ħaġa importanti. U għena natikom il-lejt tajjeb u niltaqgħu fi żmien 15. Saħħiet ħbieb.